Waqt l-attività politika tal-Partit Laburista nhar il-Ħadd, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-emenda quddiem il-Parlament tħares lill-ommijiet filwaqt li toffri serħan legali għal professjonisti. Dr. Abela qal dan hekk kif dan is-suġġett qajjem tul id-diskussjoni politika wara li Salvu Borċi rrakkonta l-esperjenza kifra li għaddew minnha u martu waqt li hija kienet ilha, realtà li dwarha ma setgħu jagħmlu xejn. Din l-emenda saret u naf xi ġifieri għax għaddejt minn trauma minnha il-familja tiegħi li kienet bil-fetus mejjed għal 5 ġimgħat sħaħ nistaqsu lill-professur x'jista' jsir jgħid li għandi idejna marbuta. Ma nista' nagħmel xejn. 5 ġimgħat martirju toħ il-qalb jekk issa nsib il-mara tiegħi mejta l-isptar jew le. Il-Prim Ministru Robert Abela nnota kif każijiet bħal ta' Salvu jiġru aktar spiss minn kemm wieħed jaħseb, għalhekk filwaqt li tkellem kontra kull tip ta' tbeżżieħ b'misinformazzjoni u gideb, il-Prim Ministru reġa' fakkar kif id-dispożizzjonijiet tal-liġi kontra l-abort se jibqgħu hemm. L-ewwel punt li m'għandix dubju ftit il-bot minnha bħalissa għandek min qed jipprova jgħid bil-kontra huwa li maħniex se nkunu qed indaħħlu l-abort. Dwar dik nerġa' nixtieq inkun ċar ħafna. Bl-emenda li se nkunu qegħdin nagħmlu maħniex se ndaħħlu l-abort ġewwa pajjiżna. U tantu hekk illi d-dispożizzjonijiet kollha fil-liġi tagħna li jitkellmu kontra l-abort kienu hemmhekk u se jibqgħu hemmhekk. Li qed nitkellmu hawnhekk huwa dwar żewġ ċirkostanzi mediċi u dwar żewġ ċirkostanzi mediċi biss. Il-Prim Ministru qal li għal kontra ta' dak li qed jipprova jagħmel il-Partit Nazzjonalista, il-Gvern kien ċar ħafna fil-kliem li jażel din l-emenda u appella sabiex wieħed jitkellem b'mod oġġettiv dwar dan is-suġġett tant sensittiv. Hawn reġa' stqarru wkoll li kull meta l-fetu huwa vijabbli dan irid jitwellet u l-emenda proprju se tkun qed tirrifletti dan il-prinċipju. Etta fil-Parlament li kull meta il-fetu huwa vijabbli irid jitwellet u etta fil-Parlament biskop għaliex dak li jnaġġu l-Parlament huwa sors ta' interpretazzjoni tal-liġi tagħna baqgħu idaħħlu l-miżinformazzjoni u għalhekk illum illi weġibhom li meta għandek tarbija illi hija vijabbli titwellet mhux biss issa se nkunu qegħdin ngħiduh fid-dibattiti imma se nkunu qed indaħħluh fil-liġi wkoll. Dr. Abela qal ukoll li l-Gvern huwa lest li sabiex jiġi eliminat kull dubju dwar l-abbuż minn din il-liġi, idaħħal strutturi sabiex jiżguraw li l-abbużi f'dan ir-rigward ma jseħħux. Filwaqt li fakkar kif b'mod simili l-Oppożizzjoni kienet pruvat beżda lil poplu b'mod sfaċċat anke dwar l-emenda fil-liġi tal-IVF, il-Prim Ministru għamilha ċara li l-Gvern jinteressah biss mill-ħarsien tal-ħajja. Il-prinċipju ta' ħarsien ta' ħajjet l-om u ta' saħħet l-om se jibqgħu hemmhekk. Se nintroduċu dak kollu li huwa meħtieġ biex nilqgħu għal kwalunkwe abbuż. Iżda l-prinċipju tal-ħarsien tal-mara huwa prinċipju li huwa wieħed sagrosant u se nissalvagwardjawh.